Ġurnalist veteran, magħruf fil-kamp tal-gazzetti, imma kif ukoll bħala opinjonista, kif ukoll bħala kittieb, magħna fl-istudio Anton Kassel. خمسة وثمانين سنة وعدك بالإنرجية اللي تكتب وعدك كيف رشت البيوغرافية حيتي مش كل وارد وزار خمسة وثمانين سنة زمن تاي باش تكتب بيوغرافية مش هيك؟ أزات ينا كتب البيوغرافية دي هاي علش هجيون هفنا نيز باش نكتبها بس اللي أنا خدمت ديفيرس يقسمة كالهاية شنقبان تايت emerentament l-iktar il-ġurnalizmu. Ma jena f'dak il-ktib li inti kellek f'idek fih 45 kapitlu. Wisanet il-kapitlu kollha. Għala ktibtu dak għaliex jew qed anki l-istampa ta' quddiem jena biex fil-kampanja sinifikanti għalija għaliex jena ħajti kollha jew qed ma suqx jien allura nimxi. L-iktar l-ħob nimxi naturalment fil-kampanja. U allura jiena ngħid li nibqa' ngħix sakemm nibqa' nimxi fil-kampanja u sakemm nibqa' nikteb. Il-ktieb tiegħek l-ewwel nies importanti li nsemmi li inti kont editur għal żmien twil l-ewwel editur tal-Gazzetta l-Orizzont fis-62 fit-62 ovvjament hemm sfond politiku għal ħafna mill-affarijiet li ktib dwarhom, imma hemm ukoll elementi personali fosthom affarijiet traġiċi mhux hekk li kellhom xogħol mal-familja, forsi tista' tgħidli xi ħaġa fil-qosor dwarhom dawn. Le, jiena meta għamilt x'naqbad ngħid 14 sena it-times naħdem fil-Berqa fuq il-Malti jien dejjem. Imbagħad mort ġew Workers Union, sejjaħ li ġewwa tal Kingsville u mort jien. Jemmet kien ta' kienet l-istoria kollha maħja. Impossibbli ma' nixxa. Eżattament. Però mort il-ġew Workers Union, ħadd naħossib it-torxa. Imma mbagħad at one time Kingsville qal li konna samburu x'naqbad ngħid xahar Ingilterra jien barra li mettet li t-tifla qed li kbir. Tifhem? X'effett xeffet kellu dal-periodu ta' dil-mot traġiku ta' fil-familja? Effett kbiru, ta' fint, tibla marret, insomma, tiġri wara l-attuza tagħha, fl-li qiegħda madwarna li kienu blaħerza, u kien s-sajf, u allura ħaxix kiber, u maratx l-dan, insomma, u ġara li ġara. Effett bi, effett fuq il-mara l-iktar, għaliex jiena mbagħad għaxħet fuq il-koll, naturalment. Ma jien, mbaħt ġorta l-Kingswell batni l-Ingilterra għal-xar ma Harold Scorey dak iż-żmien. U għall-era ta' xilla Harold Scorey ikun editur ta' gazzetta bl-Ingliż. U jiena meta kont Londra somma nitkellmu jiena u Harold kien ħabib tiegħi u taf. Għalli, kif jista' jkun? Għalli, għajam, earmarked for television. U television kien se jibda, da' għana morru nof ġunju, kien se jibda f'Settembru. U allura, meta ġejt lura, kien ġal għatlu, tu Harold ma jistax se jkun għat-television, ecc. Għalli, mela namluħ bil-Malti. Għamil il-rapport, insomma, għamil il-rapport jien. U ħarajt l-orizzont, l-orizzont. Fil-qosor jek tista. Kif? Fil-qosor jek tista. L-orizzont imbagħad kien gazzetta popolari ħafna kienet. Kien ġurnal frisk qed tifhem. Tant kien tajjeb illi speċi
Rini, jid-dispjaċini, spiċċat il-berqa mħabba l-orizzont, għax dida jixtara kullum kien bħal pastizzi. Jekk kellna nsemmu f'dal periodu twil li inti kont fil-ġurnalizmu, l-iktar moment, mhux neċessarjament sabiħ, ma l-iktar moment li fl-opinjoni tiegħek kien importanti fil-karriera ġurnalistika tiegħek. Mhux neċessarjament, imma importanti f'sens ta' media, sens ta' ġurnalizmu, fil-qosor ħafna. Jena għana kaverjaj naturalment il-Sinisbach il-snin tal-sismu tal-sittinijiet kienu snin li fjom l-orizzont ħa sen sew. Jena bas li kon ġejt mil-knisja, kont noqot attent ħafna li ġurnal tiegħi. Inti nerġa' nindur da, inti ġejt xiex mill-Knisja għax ħafna nies forsi ma jiftakrux. Jek kont is-seminarju għawdex is-seminarju Malta jien qed taħdem. Allura kelli ħafna saċerdoti ħabib tiegħi, allura dawk fis-sinijiet għenuni biex nagħmel l-orizzont dak li kien, jiġifieri kien miftuħ għal kulħadd. Ma kien ukoll żmien diffiċli wkoll mal-Knisja mhux hekk? Żgur. U għalik dak il-perjodu. Però jiena għalkemm diffiċli, veru kien diffiċli. Ma jien dejjem ħtimt anke tul il-karriera tiegħi f'dak li dik il-sisema, dak iż-żmien, biex nagħmel appelli u kitbiet għal ftehim u għal paċi bejn il-partit u l-Knisja. U wara s-sittinijiet, wara s-sittinijiet, kif il-fat li tkun f'gazzetta, u fadina 3 minuti li d-naġlu ħafna, il-fat li tkun f'gazzetta li tkun tista' tgħid fl-oppożizzjoni, meta mbagħad inbidlu l-affarijiet wara l-71 u l-Permanent Office biċċa Prim Ministru, l-orizzont baqgħet b'dik it-toma, b'dak l-entuzjażmu, b'dik il-ħaġa, b'dik il-ħaġa li tieħu pjaċir tikteb fiha, tiddirreġiha. Fiż-żmien daħna fl-oppożizzjoni ovvjament tidħol żmien ta' protesta, żmien ta' ġrieda, eċetera. Però mbagħad meta minn toħrebaħ l-elezzjoni u għamel dak li għamel ċalber indelli għara il-headquarters tal-sismu għattivem, aħna segwejna dak li għamel sew, insomma, u l-Parlament u kaverija jneħu kol, jena kont nikaverija anke fil-Parlament bħala korrespondent parlamentari bejn l-split, bejn il-49, il-49 u mbagħad meta ħar gvern fil-1955 u mbagħad meta reżenja fil-1958 qed tifhem. U meta mbagħad wara li għadda l-perjodu tas-sittinijiet ġie meta rebaħ l-elezzjoni fil-71 u għamel dak li għamel u sar iftehim importanti ma' Carrington. Ma kieku kelli mwaqfek u fil-qosor ħafna, nafli minn tiġi mdori li titkellem fil-qosor hekk imma il-problema tal-programm. Imma iżmin dwar 71. Ħassejtek daqsxejn mafus li ma tistax topra bl-istess mod bħal ma tkun topra fis-sittinijiet? La. Konna fil-gvern. U għamilna dak li rapportajna dak. Kieku kellek issemmi moment li taħseb li għamilt xi ħaġa li xtaqt tagħmel aħjar jew li kien ta' diżonur fil-ġurnaliżmu, x'issemmi kieku? Jiena anke fil-ktieb li ħriġt ħajti da. Semmejt perjodu waqt li rapportajt x'għamilna fis-sebgħinijiet il-ftehim tal-14-il miljun, il-favrek li saru. Xol li sar, nisma baqgħu x'emigraw u x'naf jien, però ġie żmien meta xi nies żgħażagħ li kienu qegħdin jipprotestaw u jagħmlu dimostrazzjonijiet ħarqu Times u kissru x'isema Tafenik Adami. U dik ma ġietx rapportata. Meta jiena mbagħad ħalt sfert ħadd l-orizzont u sibt li mhux rapportata, jiena dwekkimt għax mhux ġurnaliżmu da. Xi ħadd ta' ordni minn fuq
مش مطاعم مش مرة مطاعم مش ين شين كان درافوت في الفات من بعد ورا أنتو كسر ينا نرجع سكتر الجيت في البرنامج إذا سبيشين اللي ما كل سكتر هين ما نرجع نهاية دا كل اللي يشتو يا راو دا كتير حيتي مش كل وقت زار بس يشتو دا كتير بارت من الكتبة سنسي لكتبة سوشيالستي نرجع سكتر الجيت في البرنامج. Grazie.